Immaġinak tagħmel sena u nofs fejn l-unika sensazzjoni li taf u l-uġieħ. Diffiċli wieħed jifhem, imma din iħajjet Lorenza Cesare ta' 74 sena li l-aħħar sena u nofs għattatom ġejja u sejra l-isptar. Tittama li xi darba imiss lila li tiġi operata fil-hibbon. Iltqajna ma' Lorenza fid-dar tagħha fil-Birgu. Tol fuq bluġieħ, imma wkoll id-diżappunt. Qaltilna li l-aħħar sena u nofs sejra lura. Ġejja u sejra l-isptar biex forsi xi darba joperawha. Fil-waqt li ħdejja binta tqalleb qalb mat skarti ta' appuntamenti tal-isptar li attendit omma fl-aħħar xhur. Fil-waqt li żomm id-dmuħ, Lorenza spjegatilna li nofs ġisimha ma tistax tużah. B'diformazzjoni f'idejha l-leminija minħabba l-gwerra, għal Lorenza kollox huwa aktar diffiċli. Ma nista' nagħmel xi qiegħed toħod lil oħra. Għax qas nista' nimxi fuq dik, kollox fuq qas inżomm bil-wieqa. Qas biex nużor qalsit. Tajba, jirsi jagħmlu ili jew mhix kull darba li mmur. Laqas iżommuni l-isptar imur imgħu ġaganċ, jibatuni d-dar, jidħol paradon sħol pilmli. U kemm se ndum nibla? Kemm se ndum nibla? Veru ma jistħux bin anzjana jiena, għandi 74. Imma sena u nofs tistenna operazzjoni tantefgħu saħħitha lura li riċentement waqgħet 3 darbiet. Il-pulizija ġew il-biraħt lura il-bied dal-għodu jien. Pulizija ġew jiġbruni dal-għodu u fetħu l-porti biex rafu qiegħda mixħuta mal-art. Mimsiken ġew ma ċabbitilhom bil-wawantu. Għal Lorenza anke li tmur sat-tojlit ibiċċa xogħol kbira. Tkaxkar siġġu isserraħ fuqu biex forsi tasal. Qaltilna li tant tieħu ħin twil li sakemm tiġi binta wara x-xogħol lanqas tiekol għaliex tibża li taqa' sakemm tasal fil-kċina li għal persuna b'saħħitha tinsab biss madwar 10 passi bot. Ma nista' jkun ngħixek, għandi bżonn ma jagħmlu għaliex. Sena u nofsi li ta' mhux ġurnata, sena u nofsi li niġba nikbi bil-nar waħdi hawn. Bil-nar noqgħod isimma x-xudetati noqgħod. Nikbi kollu jaraw lin-nies misshom jisħu misshom. Fejn huma ħobbhom l-anzjani daw. Fil-waqt li ħallejna lil Lorenza fis-sodda fejn spjegatilna li tqatta l-ħin kollu tagħha tokrob bluġieħ kontinwament binta dawritna mad-dar. 4 kmamar kollox. Il-kamra tas-sodda, dik tal-banju, kċina u tojlit daqs naqra li bil-kemm iservu lil persuna b'saħħitha. Aħseb wara anzjana b'diżabilità li tbati biex tiċċaqlaq. Aħseb wara biex taqdi l-bżonnijiet ta' kuljum. Bint Lorenza spjegatilna li omma lanqas tista' tuża l-kamra tal-banju għaliex il-banju u għoli. Għalaqna l-bitħa bliżar u niġi naħsilha jiena fil-bitħa pajp tal-ilma. Nixtieq ngħid aktar imma ma nistax, qaltilna binta. Irrepetita aktar minn darba waqt li spjegatilna li dara għandha ħafna taraġġ li għamilha impossibbli li tieħu lill-omma tgħix magħha. Ix-xewqa ta' Lorenza u binta ili l-operazzjoni issir mill-aktar fis biex Lorenza tieqa fis-sofri ta' kuljum u tiġi evitata traċedja, waqt li l-anzjana tingħata akkomodazzjoni oħra fejn binta tista' tgħix magħha u tajna bl-aħjar mod possibbli. Imma sena u nofs wara li beda l-martirju għal Lorenza hija għadha abbandunata mill-gvern f'dar żgħira fil-Birgu.